Tkompli l-pressjoni ma taqta' xejn fuq il-Gvern Malti biex illum qabel għada titwaqqaf l-iskema tal-bejħ tal-passaporti. Pressjoni li ġejja mhux biss mill-Kummissjoni Ewropea iżda issa anke mill-MEP Laburista Alfred Sant. Mal-Gazzetta Times of Malta, Alfred Sant saħaq li l-Gvern il-ġdid immexxi minn Roberta Bela għandu jara fil-bżonn li jwaqqaf il-bejħ tal-passaporti biex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna terġa' tieħu r-ruħ. Ironikament, Sant stqar dan ftit tal-jiem biss wara li vvota kontra l-projbizzjoni tal-bejħ tal-passaporti fil-pajjiżi Ewropej. Il-Kummissjoni Ewropea issa qed terġa' tappella lill-Gvern Malti biex minnu fih iwaqqaf din l-iskema, filwaqt li assigura li dawk il-persuni li appoġġjaw l-azzjonijiet ta' Putin fir-rigward tal-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna jittieħdilhom kull dritt marbut max-xiri tal-passaporti. Mill-pajjiżi Ewropej kollha, hi Malta biss li għadha ma ħaditx azzjoni kontra l-bejħ tal-passaporti. Lura fl-2020 Ċipru kienu rtiraw din l-iskema filwaqt li l-Parlament tal-Bulgarija ħad deċiżjoni li jwaqqaf il-bejħ tal-passaporti. U allura dan iħalli biss lill gvern Malti li baqa' ċass quddiem dan kollu. Gvern li mhux jaħseb fl-impatt negattiv li din l-iskema qed tħalli fuq pajjiżna.